L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali konkluda li d-deal li għamel il-Gvern Laburista dwar il-lokanda Fortina għandu jiġi investigat. Dan ħareġ ċar minn rapport iebes u voluminus li għadu kif ġie ppreżentat mill-L-NAO fil-Kamra tar-Rappreżentanti. Dan ir-rapport juri biċ-ċar kif waqt li l-Gvern ivvaluta l-art tal-Fortina għal prezz ta' 8.1 miljun euro, l-analiżi indipendenti tal-Awditur Ġenerali stmat l-art għal prezz ta' 21 miljun euro. Fi kliem sempliċi serqa ta' kważi 13 miljun euro minn flus il-poplu. Dan id-deal ilu sa mill-bidunet mifni b'diversi kwistjonijiet serji u akkużi ta' intħil politiku u l-Partit Nazzjonalista minn dejjem ivvota kontra dan id-deal. L-NAO issa konkluda wara l-analiżi bir-raqqa li saret li dan il-ftehim tal-Gvern ma proteġiex l-interess nazzjonali u hemm dubji serji fuq l-integrità tal-proċess. Kien għalhekk li fil-Parlament il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg talab li tsir diskussjoni b'urġenza dwar din is-serqa minn flus il-poplu, iżda l-Gvern mal-ewwel oġġezzjona. Nikkontesta għal kollox il-natura urġenti ta' din it-talba. U t-tieni ħaġa wieħed irid jifhem kif rapport li tpoġġa fuq il-medja tal-Kamra ftit tal-minuti ilu, naħseb 5 minuti ilu, issa f'daqqa waħda huwa il-sors ta' talba ta' rapport b'urġenza tal-Oppożizzjoni. Dan ir-rapport tpoġġa fl-erba' ġifier konklużjonijiet kulħadd bħalma rajthom jiena seta' jarahom kulħadd anke min-naħa tal-Gvern u din hija l-ewwel okkażjoni li kellna biex niddiskutu l-affarijiet. Grazzi. Bl-Speaker stess f'ruling li ta' ħeġġeġ lill-Gvern biex fi żmien raġonevoli indirizza tħassib serju tal-Awditur Ġenerali sabiex imbagħad wara siegħa bis-seduta sospiża il-wib tal-Gvern qalet illi kienet lesta li tpoġġi din il-materja fuq l-aġenda tal-Parlament. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista minnaħa tiegħu talab biex tinħatar inkjesta u ssir investigazzjoni mill-Pulizija fuq dan l-iskandlu serju. Qed neżiġu u nitolbu illi l-Gvern jaħtar inkjesta pubblika biex tinvestiga n-nuqqasijiet kollha li hawn qudiemna. U nitolbu wkoll illi il-Kummissarju tal-Pulizija jagħmel l-investigazzjonijiet neċessarji f'dan il-konfront. Intant ir-rapport tal-NAO wera biċ-ċar kif anke Keith Kembri kien involut direttament f'dan l-iskandlu tant li hu kien jaf bil-valutazzjoni baxxa ta' din l-art f'Tinje u kien parti mill-isforzi li saru mill-Gvern biex jiġi konkluż id-deal tal-Fortina li ma' deal issa ġie kundannat mill-Awditur Ġenerali.